għadna għamilna program wieħed u kanna l-buskottina x'kollha kiltu. Int għajna ma xi zinżillu kissi. Buskottinu għal-bejbi ta' Kalamita. Ta' Kalamita. Għax issa ridna nżewdu għakajdu. Kalamita dal-waqt 25 sena, sa. Imberi kalla. 24 zawġniħ ta' Kalamita u għandu l-ewwel baby jismu Buskottin. Mux li ma kienu xanajdlek, għax kienu jisiru l-Prospor. Jinnamraw bil-moħbi. U l-Paproti, għax kienu jihbew taħt l-onnella. Żewġ titfali, mintu mux tnejn għandek. Le, għandi t-tifel, ħallina ta' 19 sena. ħajja għara fil-95, 1995, ġiviri fuq 20 sena. Li Josephine tajt jien nibki kull-jum. Kull-jum. Li darba kont fis-sodda, ħassejt il-saqqu jitċaqla. Li twol f'daqqa. Minar, għax meta ġieb biex għaw ta' tabut, għalli għetlu tlaq minn qoddimi, ġejb l-album ta' għetlu itlaq minn qoddimi, għetlu u tkellem ma' l-komplement tal-familja, marriċ nara. Għadli wieqif għek ma' l-ħajt, u għalli ftaħ ma' għax maċku fi għateħesni. Mort, għax għet Melissa sa' għamil bħal Lazru do, ħajqum. Nisma' l-karkur. Għax ġili kien jgħamlu mis-Sirja jelli għaw missiru zaren kien jellu għelli, saqajk biex timxi. Tkaxkar, saqajk. Smajtu ġej. Ġie. U il-bib tal-kamra tas-sidda tagħna la nfata u waqas inħalaq. Ġifieri għadha minn ġafieħdu. Il-natura tgħidlek l-uliet jitfnu l-ġenituri, mhux il-ġenituri jitfnu l-uliet.